L-Istitut tal-Istudji Turistiċi nieda l-Prospectus għas-sena edukattiva li jmiss. Il-Kap Eżekuttiv tal-Istitut Turistiku Pierre Fenech spjega li l-ITS qed jagħti l-possibbilità lill-istudenti li japplikaw għall-korsi jixtiequ minkejja li jaf ikunu għadhom ma rċivewx il-marki tal-eżamijiet tas-SEC. Iċ-Chairman tal-ITS Carlo Micallef semmilna uħud mill-korsijiet li dawk interessati jistgħu jsibu fil-Prospectus Il-Ġdid. Huma sinonimi mal-diversi attivitajiet fl-industrija tat-Turiżmu, għandek il-korsis tal-gwidi, għandek il-korsis ta' dawk li jaħdmu fil-kċina, front office, events management, diving management, diving center management u mad-diversi. Aħna qegħdin naħdmu id fit mal-industrija tat-Turiżmu f'Malta taħt id-direzzjoni tal-Ministru tat-Turiżmu sabiex dejjem nippreparaw l-istudenti tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo li wkoll kien preżenti għal din it-tnedija qal li l-prodott turistiku f'pajjiżna jista' jkompli jitjieb jekk l-istudenti tal-ITS jirċievu edukazzjoni xierqa. Irrid nara li iktar studenti jersqu lejn l-ITS sabiex bekk huma jkomplu l-istudji tagħhom f'din l-istituzzjoni edukattiva illi qiegħda tagħtina tant sodisfazzjon fejn jitlu l-ħaddiema futuri anke fis-settur tal-ospitalità.